Ninsabu fuq is-sett tal-film Clavius li huwa wieħed mill-4 produzzjonijiet li qegħdin jinġibdu hawn Malta bħalissa. Din il-produzzjoni li tiswa mal-5 miljun euro qiegħda tħaddem mal-200 ħaddiem biktar il fuq minn 40 attur immexxija mid-direttur Kevin Reynolds u bl-attur prinċipali Tim Felton. Dan il-film tema biblika jeħodna lura fl-40 ġurnata wara li Ġesu ta' Nażaret qam mill-mewt, irrakkuntata mill-għajnejn ta' ċenturjun Ruman imqabbad minn Ponzju Pilatu biex jinvestiga l-għejbien tal-ġisem tal-Messija. Clavius qed jinġibed fl-istess waqt li l-Gżejjer Maltin qegħdin jipprovdu l-isfond għal 3 produzzjonijiet internazzjonali oħra bl-isem ta' Dove Keepers, Andron u By the Sea bis-sem ta' diversi atturi ta' fama internazzjonali. Fil-fatt din hija l-ewwel darba li f'Malta qegħdin jinġibdu 4 produzzjonijiet f'daqqa. B'reazzjoni għal riżultati pożittivi li kellha din l-industrija matul l-aħħar sena, il-Ministru Manuel Mallija fisser kif Malta qiegħda verament isir destinazzjoni bħal Hollywood fil-Mediterran. Fil-fatt id-direttiva tiegħi kienet mhux minn wara l-iskrivanija ġibu x-xogħol qabdu l-bagalja u duru. Fil-fatt marru Cannes, New York, l-Indja, ċina, postijiet fi ovvjament l-industrija tal-film hija b'saħħitha, l-Italja wkoll u qed naraw ir-riżultati. Għandna anki wieħed mill-films ta' Angelina Jolie u Brad Pitt ġo għawdex, dan ifisser miljuni li qegħdin jintefqu f'Malta u ovvjament isaħħu wkoll l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-film Clavius se joħroġ is-sena d-dieħla fil-bidu tas-sajf. Fil-fatt din il-produzzjoni ilha hawn Malta mix-xahar ta' Wissu u 15 oħra se tkompli tiġbed il-kumplament tal-film minn Spanja. Il-produttur eżekuttiv tal-film Pete Shilemon kellu kliem ta' tifħira l pajjiżna u ma eskludix li fil-ġejjin jiġi Malta bi produzzjonijiet oħra. Engelbert Grek, kummissarju tal-film, skellem kif trid issir ħidma biex il-qabża l quddiem li saret din is-sena tkun sostnuta. L-istrateġija tal-Film Commission qed taħdem, qed jirnexxinna nattraw ħafna films lejn pajjiżna, komparat ma' sena li għaddiet naħseb li kellna qabża kbira fi kwantità u anke fi kwalità ta' films. Issa rridu nagħmlu ħafna training għall crews tagħna sabiex nżidu l-capacity.